Il-Kunsill tal-Assoċjazzjoni tat-Turiżmu Fawdex feraħ lill-Prim Ministru Joseph Muscat tal-mandat li ngħata mill-poplu Malti sabiex imexxi lil dawn il-Gżejjer Maltin għal 5 snin li ġejjin. L-Assoċjazzjoni tat-Turiżmu Fawdex awgurat lill-Gvern il-ġdid li jkompli jibni fuq il-kuraġġ, laqal il-bżulija u l-ispirtu imprenditorjali tas-settur turistiku Awċi u dan biex din l-industrija importanti fil-Gżira Awċija tkompli tkun il-mutur ekonomiku Awċi. L-Assoċjazzjoni ringrazzjat lill Prim Ministru Joseph Muscat tal-impenn sħiħ tiegħu biex Għawdex ikompli jissaħħaħ ekonomikament u bekk jinħoloq aktar xogħol f'Għawdex. Il-Kamra tal-Inġiniera wkoll ferħet lil Joseph Muscat tal-ħatra tiegħu. Il-Kamra tal-Inġiniera li tirrappreżenta l-fuq minn 800 membru wedet kull appoġġ lill-Gvern ġdid u qalet li qed tħares il quddiem għal kooperazzjoni sħiħa fl-oqsma kollha fejn tista' tikkontribwixxi għal ġid ta' pajjiżna, tal-ekonomija nazzjonali u tas-soċjetà. Sa dan it-tant ir-Reġjun Nofsinhar ukoll feraħ lill-Prim Ministru Joseph Muscat u lill-Partit Laburista għas-suċċess li kiseb fl-elezzjoni ġenerali tad-9 ta' Marzu. Ir-Reġjun Nofsinhar qal ir-riżultat miksub kien wieħed ċar u li l-poplu tkellem bil-vot tiegħu. Ir-Reġjun wieħed l-appoġġ sħiħ lill-Gvern biex il-ħidma tal-Kunsilli Lokali tkompli tissaħħaħ fl-aħjar interess tal-poplu Malti u Awċi kollu. Il-Konfederazzjoni Maltija tal-Organizzazzjonijiet tan-Nisa ferħet lil Partit Laburista għal rebħa elettorali storika, qalet li tħares il quddiem li jkun hemm kollaborazzjoni u assigurat il-kooperazzjoni tagħha dwar affarijiet importanti li jikkonċernaw ir-rwol tan-nisa fis-setturi kollha u fil-livelli kollha tas-soċjetà. Qalet li tħares il quddiem ukoll li dan ikun l-iktar gvern femminista. Awguri wkoll mill-Kumitat ta' Birkirkara FC kemm lill-Prim Ministru u lill-Partit Laburista. Fl-isqarrija l-klabb qal li huwa konvint li l-isport se jibqa' jingħata l-importanza li jixraqlu mill-Gvern ġdid immexxi minn Joseph Muscat għal ġid tal-komunità kollha kif ukoll għal ġid tal-futbol f'pajjiżna.